Għalkemm fis-6 ta' filgħodu l-qniepen ta' kuljum għadhom iddoqqu l-paternoster sabiex isejħu lill-insara l-quddiesa fil-knejjes f'Malta u f'Għawdex bħalissem jiddomina biss il-kwiet li taqtew b'sikkina. L-imxija tal-coronavirus waslet sabiex l-awtoritajiet tas-saħħa jafżaw lill-Kurja Maltija sabiex jalqu l-knejjes għall-quddies minħabba saħħet il-poplu Malti. Dal-istazzjon żar il-kolleġjata ta' San George f'Ħal-Qormi li fihem jispikka d-damask l-iswed, il-vari tal-ġimgħa l-kbira, is-set tal-Via Sagra u s-sepulkru qed jintrama, iżda sfortunatament għalissa huma l-qima ta' kważi ħadd. Is-sagristan tal-parroċċa Jidri Vella għalina li s-soltu jkollu rixma ta' nisim dawri miegħu jgħinu, iżda bħalissa is-sitwazzjoni titlob mod ieħor. U esprima d-dieqa tiegħu għaliex bħalissa suppost il-Knisja tkun fl-aqwa tagħha tarma l-aktar żmien qaddis tal-Kattoliċi, il-ġimgħa l-kbira u lejt il-kbir. Ida xejn sitwazzjoni ta' dwejja. Tiġi filgħodu għaw tiftaħ il-Knisja fejn is-soltu jkun hawn in-nies jistennew biex tiftaħ. Ma jkun hawn prattikament ikun hawn ftit nies jiġifieri nitkellmu 4-5. Le sitwazzjoni meta speċjalment bħalissa da żminijiet il-Knisja tkun għaddejja full speed, ġifieri eżerċizzi u affarijiet minn daw. Is-sagristan għalha vantaġġ minn din is-sitwazzjoni e kif qed jagħmel affarijiet li qabel ma setax jagħmilhom. Ħadd l-opportunità li kelli xi affarijiet indi biex nagħmilhom nisbarazza ftit hemm u rajt qed nagħmilhom, imma il-fil ma jkellekx qisek dik il-ħeġġa pas-soltu, ġifieri apart il-quddies u hekk kif kont qed ngħidlek ikun għaddej dak iż-żmien li x-xogħol ikun għaddej b'ħafna rankatura qawwija, mbagħad f'daqqa waħda qisek tittieqaf. Tħossok ġifieri mhux normali. Għal nies li ta' kuljum kienu jmorru jisimgħu il-quddies issa wħud qed imorru jitolbu quddiem is-sagrament. Għal jaqafsa ta' qalb isegwi lis-saċerdoti qaddes mingħajr il-parruċċjani quddiemu. Bħalma kienet qisu xokkalija għalihom jew iktar minni, għax dan kun xogħolhom ta' kuljum jiltaqgħu man-nies, imorru jqablu l-morda, ġifieri dejjem għaddejja, ġifieri jkun għaddej ħafna xogħol minn wara l-kwinti, anke forsi żjajjar għand familji li jkollhom xi diffikultà jew nies fil-bżonn. Ġifieri qed tifhem u l-uffiċċju dejjem għaddej x-xogħol. Daw ġifieri f'daqqa waħda dawn l-affarijiet kellhom jifqu ftit. Imma ġifieri huwa xokk għal kulħadd. Lis-sangristan ħallejnih ikompli jaħdem għal kwiet qalb il-vari. Fuq wiċċu tispikka it-tama li tirritorna dik l-għada fejn il-Knisja terġa' tkun mimlija ħajja kif jafa hu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.